Id-deputati tal-Gvern Laburista jibqgħu jinsistu li jridu jaraw il-provi kollha qabel jiddeċiedu jekk kelliex issir investigazzjoni fil-konfront tal-eks Chief of Staff ta' Josepoh Msucat, Keith Schembri. Dan minkejja li t-tnejn l-eks direttur tal-FIAU Manfred Galdes iddikjana li l-korp tal-Pulizija irċieva dokumenti u informazzjoni biżżejjed biex tibda investigazzjoni fil-konfront ta' Schembri. U allura huwa misteru għaliex sa issa ma rajna l-ebda żviluppi wara kważi 4 snin minn mindu feċ l-iskandlu tal-Panama Papers. Naħseb wieħed irid jara l-konklużjonijiet kollha qabel għaddejja l-inkjesta pubblika u xejn. Naħseb qed jistenna l-outcome tal-inkjesta pubblika sħiħa. Meta ikun hemm il-provi konkreti kompluti jittieħdu l-passi, ma jittieħdux il-passi meta l-investigazzjoni tkunu għadhom nofs leħja jkunu għadhom għaddej. Fajju tagħmel investigazzjonijiet u preżentat ir-rapporti. Galdes iddikjara li metu kien direttur tal-FIAU darba kien hemm kollezzjoni ta' informazzjoni li ta' dirett lill-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar għax ħass li din kienet informazzjoni sensittiva ħafna. Ftit wara l-eks kummissarju kien irriżenja mit-tmexxija tal-korp. Meta affaċċjati bid-domandi ta' Net News diversi deputati baqgħu jirrepetu tweġiba li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu minkejja li Galdes iddikjara li l-FIAU ma setgħetx tiffunzjona sew għax kienet nieqsa mill-fondi u mill-istaff. Fil-qorti ħareġ li kien hemm biżżejjed provi biex il-Pulizija tinvestiga lil Keith Schembri għalfejn bqajtu tiddefenduh. Stennew l-eżultu tal-inkjesta mbagħad naraw. Għalfejn bqajtu tiddefendu. Stennew l-eżultu tal-inkjesta mbagħad. L-inkjesta da mhix konċaw il-bira. M'għandi xejn ngħid li faħna dejjem ħallu istituzzjonijiet jaħdmu. Ma f'dal każ ma kinux. Se nħallu l-institutions investigaw. Ma kinux qed jaħdmu. Fil-qorti ħareġ li l-Pulizija kellha mal-inqas indikazzjonijiet biżżejjed biex jinvestigaw lil Keith Schembri. Għadek temmen li l-awtoritajiet qed jaħdmu? Nemmen fl-istituzzjonijiet, nemmen mint bħala avukat u nkompli nemmen. L-istituzzjonijiet qed jaħdmu. L-istituzzjonijiet qed jagħmlu xogħolhom. Aħna ma nindaħlu. Kontu tgħidu li jaħdmu l-istituzzjonijiet. Onorevoli, l-bira fil-qorti sirna nafu li kien hemm biżżejjed indikazzjonijiet biex il-Pulizija tiftaħ investigazzjoni fuq Keith Schembri. Jiena naħseb li iktar ħaġa li f'dal mument huwa li ħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu x-xogħol tagħhom jew d-deċiżjonijiet kollha neċessarji għandhom jieħdu. Ma sarx hekk f'dal każ. Nerġa' neqpa' ma l-istess responsabilitajiet iktar qabel. Oħrajn mar li raw il-kameras għaddew minn wara tal-Parlament biex jevitaw li jwieġbu għal mistoqsijiet. Dan waqt li Anthony Ġusdeċielis illum backbencher u kol ma waqafx għad-domandi u ħalieħ għax qed nielu li qed jaħrab minnha. Il-kollega tiegħek imma ddeċida li jaħrab. Ħanes ħassaq mistoqsija. Iżda xorta baqa' sejjer u ma weġibx.